Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbudella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilqakom għal Buskuttin li jixxandar fuq il-paġna tagħna ta' Kalamita fuq Facebook kull nhar ta' ġimgħa fil-9:30 ta' filgħaxija tistgħu issegwu wkoll fuq Smash u tistgħu tipparteċipaw magħna wkoll permezz tal-WhatsApp fuq 98127676 jgħat waħdi iċ-ċirkustanzi jekk jippermettu li nkun waħdi imma llum se nlaqgħakom ma' koppja rajnihom fil-Buskuttin weħidhom. Imma l-lum ġibnijom fl-imkien, nittama li daħlu fil-paċi, nispera li noħorġuhom fil-paċi u m'għandix li xinġallidhom le. Jiena għalija hija l-aqwa koppja fejn jidħol l-entertainment fuq il-Gżejjer Maltin u Lawċin. Tkunu tafu min huma dal-waqt b'għawel. Il-Buskuttin illum ilaqgħakom ma' Ġew Farrugia Dulli u Veronika. U naċċertak li m'intix waħdek, George. Le, intom żgur. U hemm ħafna li tisegwuna. Imma nimmissjah l-Alfred. Ejwa, anke aħna staqt li kien hawn. Imma m'hemmx tagħmel. Għax għandna ħafna memorji sbieħ kien hawn da. Iva, u nixtieq li wasluhom it-telespettaturi pereżempju burdati, ma nitkellmu fuq aktar tard. Kemm ilkom flimkien? Marija Santa Ġorġ. Tantilu l-insejt, George. Kalli 15-16, immaġin, għandi 62 issa. U kemm jiġu? 43 miż-żewġin u isu 3 snin 4 rajjes. Isma' Omor ta' bniedem. Veru, jien meta nara koppji bħalkom, nuhu pjaċir għaliex anke x-xogħol tiegħi laqqani ma' diversi koppji li b'ħafna problemi. Sfortunatament. Ir-raġel jaqbad triq, mara taqbad triq oħra. X'kien is-sigriet tagħkom? Li ma tantx li taqgħu flimkien, George. Taħseb. Jien nara naqa' fl-għaxija u tarani naqa' fil-ħodu. Ħanejdlek. Apparti ċajt. Imma vera ma tantx inqattaw ħin matul il-ġurnata flimkien għax għandu fejn imur, jiena jkolli fejn imur ukoll. U għandu x-xogħol u int għandek ix-xogħol bħal kull koppja oħra. Però il-paċenzja hija importanti ħafna. Ikun hemm tilwim, ikun hemm għal-ħares li, jekk ma jkunx hemm naqa' tilwim, ma jkunux jħobbu l-koppja għax inkella ħadd jaqbad it-triq għal rasu, jien ma nagħtix kasek, int ma tagħtix kasi, u kulħadd jgħix ġo dar għalih. U f'dinja tiegħu biss, ġifieri inti mhux billi tkun qed tgħix ġo l-istess dar, tgħix ġo l-istess dar, imma ma tkunx qed tgħix mal-persuna. Qed tifhem għax tħallih għarrieħu u jħallik għarrieħek u ma tkunx koppja, jkunu qegħdin jgħixu xorta separati. Aħna nitlewmu. Allura la nitlewmu. Għadna flimkien. Kombinazzjoni, ġo. Anke qabel ġejna ġilidna, ma sakemm ġejna ma terġajna rranġajna. Ġifi aħna jekk ngħixu fil-li tlanna fil-li jinżlidna. Ftemna ħin, George. George, jien inni miftemna. Mordna kmini, għalt li baqasi oħra. Għalġet mort fej kont. Għabat jgħajat. Għat kol xie jgħajat, għat xina xħin inkellmek, taqax fuq il-mobile. Jaqat jara l-kanzunetti, janka jinħasel issa sar bil-mobile ġal-kamra tal-bal. Nisma' nejdlek xej. Xħin inkalmek għarx għat nejdlek. Għat nisma' l-Andrerju. Imma mux imbat teġi teġi. O sole mio. Twaħħal fija li ma taf xħin, għax ma għatlek xil-ħin.
George, għalab is-suġġett, inti qed tgħid. George, Ejja. għara men għalax li kwit ħaw jekk qed ngħid, Sur sabi- mħallif. Jirat li daħlu fil-paċi, li taba li tibqa' tardu fil-paċi. Emmek sirna, pa. x'la Imma tikber ħerek kif ta' da. għax meta konna żar tafx kien jagħmel li dak inte. Kien jiġġieled miegħi, pereżempju, jew ikun argument. 3 jiem. Jagħmel li 30 ma jkellimni xu jien George, aħjar tibda tajjarni bli għandi u bli m'għandix minn filgħodu safla xi milli ma Tara tkellimniex. George, Iż-żomm ġifieri. Mela. Inta tara s-sabiħ. Le, jien irid toħroġ kollox, issa biħolek. Oħroġ. Ġifieri kont iddumek 3 ma titkellem. U mux taf kif nkun ġewwa, ġifieri, ħanaqa. U jien ta' Ma ngħid ħan nipprova. Mela, jipprova. U ta' kien. Darba spiċċet kont għadni żejreta, ma rridx nagħtik, għatlax il-kutri jinġibta ma rridx nagħtik. Kont għadni żgħira. Mela ġabet il-kontra Mela. ta' dota. U bad għalli mela nqalab minn fuq is-sodda għaliex is-sodda jien għamilt. U kellek tagħtih. Kellu nagħtih. Bad irranġajna. Waħda fost l-oħrajn. Isma', ver, x'jogħġbok fid-dulli? Mhux bħala dera. U bħala dera l-ħares. U le, bħala dera sinjal li joġob, ta' xkien kont ma' żewġetek xo. U għamlet ta' Kien snin. seksi ħafna ġo. Xi joġobni f'ġew li hu. Issa m'għadu seksi ġifieri. Daqs kemm għadni seksijin, u George, ejja nkunu raġonevoli. Anka nimxin għalep l-emmolaw Għandu ħafna affarijiet sbieħ ġewi, il-paċenzja, għax jiena naqa nervuża l uru dejjem ħa paċenzja bija. U l-kalma, għax hu kalm u jien nervuża, għal-ħares ma kienx kalm, għax jien nervuża, jien jitla li naqa malaj. Qalbu tajba ħafna u kol ġewi karetattiv ħafna, ġifieri, u dawk huma l-aktar li affarijiet li joġbu. U dejjem ħallini fil-libertà. Li hu mhux possessiv. Dik Ma kien hemmx ejra bejnietkom. ftit fil-bidunet, pereżempju affarijiet ta' żożija ta' vera żgħar, imma l-bqija li dejjem ħallini libera. U inti ġew. Veronika, x'insib. L-ewwel net li tieħu ħsiebha ħafna. Ta' fis-sajjar ħafna. Issa. Għax ħadd paċenzja bija fil-bidu. Tiġi ġa pereżempju Tiġi bil-plastik, bil-plastik kollox kilta. ħatta. Patata l-forn bil-pitrafi, sar kollox aħmar. ħattu. Riħa taħruq id-dar ġol-forn. Tafet il-dixajdu la dik damet l-ġemat il-ħadida bisħarġi tkellim għamla waħda jena. Darba ġil-ġirin taħħa għaw taħna. Ġil-ħanut tija għalli ġo, għalli ma tkomx għalli xaħġa t-spara u għalli għaxis u għem sparar tal-cowboys. Għatlu spara tal-cowboys jien. Għatlu Veronika marret il-wid Mela mort no. Tlaqt niġri bil-rota, għand il-rota marret. U nisbu pa, ma niftaħ pa. Nidħol ġew nsib għamlet borma fażola. U bdiet kull darba bum! Ix-xuttat, il-fażola ġiet sewda u bdiet tispara minn ġol borma malatu. Le, li nadifa. Ħafna nadifa, ħafna. Il-ħwejjeġ. Il-tjom li notfawn din sfortunatament il-tjom li maħmuġin. Ma dajemek. L-ewwel karitattiva wkoll bħalma għalet issa li anka tibki mix-xejn. Anka tqaxxar naqbasal taqbad tibki. Le, ma kunu l-programm. Tibki mix-xejn. qalbi żgħira. Titħassar il-kulħadd, tipprova tgħin ukoll l-istess bħalma hekk għandu jkunu. Xidejqek issa? Id-dajjaqni per eżempju kien mur ngħidilha isma' tgħidli fid-disa. Immur tgħidli biex fid-disa u nofs, jien għatlek fid-disa u nofs. Bħallum per eżempju. Għattala le fid-disa għatli int u għajma fid-disa u Ara ma nofs. terġax tibda li jgħetlek fid-disa. All right, jaqaf. Ara ma terġax tibda. Ara, il-ġimgħa l-oħra George. Mort. Għandi il-mobile bil-message ta' Gorbin, kif nista' nikdeb? Isbaħħa George din. Il-ġimgħa l-oħra mort, ġiet mix-xogħol, għat-telatini nikol. Għalt li stenna 5 minuti oħra. Għattu l-mentu f'5 għattela sejjer nikol restorant. Għalt li stenna 5 minuti. Għattu l-mentu f'5 minuti sa' tlesti, l-ikel. Għalt li l-mar nilħaq il-make-up, għattu niġi miegħek il-restorant. X'tagħmel U inti fer, X'inhu jien? xidejqek? Fġew? Issa sar nervuż ta' issa qed jinbidel da, issa.
Issa qed isir nara nervuż, irid tikkalma naqri hija. Ejja, dal-axħar qed nħossni li qed insir daqsxejn nervuż, però naħseb problema li għaddej minna bħalissa. Eżatt, Problema ġibri ta' saħħa. Il-problema ta' sadik dejjem. Allura mbagħad U jekk tidħol dik dejjem jekk tidħol mediċini u jkun hemm ammont ta' mediċini anke tabib. Mhux għax inkun Ejva, irritina. mbagħad għalhekk Le, mhux tkun. Però ġifieri minnu bħali għandhom nisa jew l-irġiel jgħadru l dak li jkun. Ekku. Ma tkunx trid int. Le, Ma le, naħseb l-istint jew xi ħaġa. Imma mbagħad hemm affarijiet li mhux għax ħabba l-mediċina, jħobb iħalli ħafna imbarazz. La imbarazz iva. Jħobb jiġbor kollox Ġorġ, jekk Regat- jara di regattier. jrida, jekk jara di jrida, jekk jara dik irida, jekk jara dik irida. U jippajli l-affarijiet fuq Regattier. xulxin, il-ħanut fej jaħdem fej jimur qattasija, ma tafx fejnhom l-affarijiet. It-tifel li ma mort fej il-baħ. Min tissib kollox imbagħad. La jien nisib kollox. Immisma di George, ħabib tiegħi kellu partita kazetz. Sallum ġib il-kazet. Mijiet, Min l-istorja ta' xandir. Għandi dawk id-drammi kollha li kienu jagħmlu fuq il-rediffusion. Ta' żmien il-gwerra, ta' spiru ċafaj. Għandi kollox min għandu qas ix-xandir għax meta għattilhom xi ħaġa. Ma kollox kienu jħassru Dawk hekk fihom. Dawk hekk fihom, Ċara, vera. vera. Issa meta trid tkun trid tisma' daqsxejn il-Carmen Carbonaro ngħidli. Ara x'kienet issajjar. Imma din li tiġbor kollox, ma nsejjaħlux imbarazz. Le, mhux imbarazz. Għasun bat titlob xi ħaġa persuna bħal ġewi ħassiblu. Ġifieri mhux L-isfortuna taf x'inhi Ġorġ sewet tgħid li nagħtu ħafna affarijiet u ma jiġi xejn lura. Ija, dik id-dwejja. Wa ngħidlek jiena għalija daka ser. Għax inti jekk sliftek għalfejn m'għandek xi ġib, għalfejn ma ġib. U ġarrewni ta' U ma rridx noqgħod niġri warajk laqqas. Ġifieri, qabel tiġri warajja biex nisilfek. Din qed ngħidilha aħna ġejn. Ma nafx kemm kelli żdieri u brieret u triħi Ma baqax antikissimi. Mort biex nsib beretta li ħassibt. Għattali ma tajtom li xi ħadd. Da xi ħadd qassam l-atturi kollha u daw l-atturi ħadd ma ritorna beretta u sidrija. Nittama li il-persuna ħattala boskottinu tġibhom blok. Ma nafx kemm, ma insomma. Jien kollox niġbor. Għandi l-għodda ta' Mastru Daxxa, illum għamil ta' Dik ġiet sabi. Sabita. Da minn tiġi għara, da l-ħanut, antikissima kien ta' missieri u anka antikissima iżjed, ma ġbarta kollax. It-tfal kienet ġol kaxxi dil-għodda, għallu li niġi skip u kollox bil-magni kollox. Imma jenat, san fottijom, ġbarta ekkara, ġbarta kolla boards, u ġet sabi għammens. Darbejja ġorġu. Imma li tara tiġbru, forsi għax imdaħħal fil-park, tibda tajt isma. Dik waħda minnhom. Anka jara biċċan jama barra, per esempio, jarmu l-affarijiet, jew jara ħasra nkunu għaddejn bil-karri, jara ħasra ġodda. Illum vera għedin jarmu affarijiet. Semmejt lek rediffusion. Jien għandi 7 kwalitajiet ta' rediffusion differenti, l-antikissimi sa tal-axħar, kispizzu. Dak ħatar miħ, mux l-istoria, dik storja ta' xandi. Għana millu z-zort u minna nselmilom il-wait serve. Il-wait serve, tant kem jintrema affarijiet li jissa fetħu xwienet. Xalfar, per eżempju. Biftit flus, u bat il-flus imorru għal-karità. U tmur emmek tibda tara affarijiet. Xabib tijaj rota ta' tfal, ġifiri kienet 10 euros. Għalli dik 10 euros għalli ma ħatta minn emmek. Għallu. Bdejt immur jinġina. U kważi kunu ġodda, u kod baru. Jibba eżempju nfaddal il-romanzi, tajt kemm ikun hemm. Għandu romanzi ġuġta. Veru. Għandu romanzi antikissimi. Darbejja ħatarom. Dak hija ħalli taqra. Antikissimi Arturo Demek u dawk. Ma sbieħ. Għandi librerija ksija. Proset. Jien x'ma għandi Ġorġ. Għaxa tjajtu biex nitlabom l-kom anti oblok. Bdejt għamil flex statement qabel. L-axħar ġew Żewġ professuri mill-università. Tal-università ġen għandi drammi antikissimi. U sabu ġiviri tal-180 u xaħġa. Fuq mit-sena, u ħadhom l-università biex jista' jippreservawhom u jżommhom fl-arkivi. Kien hemm ta' 135 sena, ġiviri tal-bidu. Biex ma jintilfu. Issa stliftomlhom
Se għamlu, ħajtuni kopja l-istess, ġiviri. Mela. Għanda ħajtuni kopja. Jien għalfej għandhom ma naqsamx dak li għandhom ħattijħor. Ussam billi tħallijom emmek. Ekk, morċa ħattijħor jgħid sab xaħġa. Probabli dawk li jgħidulhom faxxisti. Faxxikli. Faxxikoli. Mhux Faxxisti. Faxxisti Xattej. faxxisti ħadna faxxisti. Faxxikoli. Dak kienu George. Għax biex nawġu ħarqna jgħidu Veronika l-ewwel nieħdu. Saw fajja tal-new kopja ġil-nisma meta Meta kunu fl-imkien l-erba' u minn ma kemm nawġu l-klib. Turu l-naturali ta'kum. Dak kienu George jintrabtu meta jinbieħ romanz, dak li jixtri l-ewwel faxxikol l-ewwel dak jintrabat li jrid joħodhom kollha. U kienu flus. Żewġ soldi. Ma dak iż-żmien. Kienu għolin għal dak iż-żmien. Ma l taf kemm jiswew. Mbagħad kienu jkunu sbieħ ta' Illum jiswew ħafna ta' isma' l-lum jiswaw ħafna dak iż-żmien, alright, jiġifieri taqra, però kienu jistennewhom ta' qabel ma karaw xejn. Dan qed ngħidu qabel ir-Rediffusion qabel kollox. Għandu rivisti, pereżempju bħax-xewka l-ħmar. Kienu rivisti joħorġu dak iż-żmien u kienu fihom iċ-ċajt. Dr. Brombos. Dr. Brombos, jiġifieri antikissimi ta' antikissimi. U llum jġibu ħafna flus dawk. Ġibu, jien ma ngħidx li għandi flus, għandi lilhom. Le, ħaġa sabiħa. Pero dik id-dajqni, George, jek tiġi jintajd li tinlaqa romanza ma ġibulix l-ura. Le, dak ma jinċaħ. ċaħħadni minnu. Saqtu li Ta' fejla jamlu l-ek, imma għal-dam jżom il-flus il-ħat meta jiġu għal-rappresentazzjoni. Isma, Ivan ġo id-nejja tijajt li ekkon se tam le. Għaxinek tiġi għandu tajt li sellifu li ma sellifu l-ek. Li namel tafx namel ver. U ġo, jien per esempio mur ħafna l-birgu. Il-karbussej, il-ħat. Nishtiq nibda mmur ta' kulħadd jgħid li xemm mhux ikun hemm mhux ikun. Aħjar ma mmur xejn. Għax hekk kultant aħjar ma mmur xejn. Le, forsi titħajjar. Kollox joġobni. Le, forsi titħajjar tibda tħarma. Le, għax nintaqma ħafna ma' Dr. Chris Barbara. Għax dak dilettant tal-arloġġi. L-antiki. Ma l-loġġi tal-edenja u għall-loġġi għall-loġġi? Għall-loġġi kollox għandu kun dak. Ma għandu kolli jaħlu mal-ħajt. Għandi minnu taw. Dilettant ħafna, nintaqaw ħafna hemmhekk. Nkellmu l-Krist ngħidu dottori. Le, u tara kemm Issibu. affarijiet tibda tajt il-laħwa, u affarijiet jinnaf issa milux rajt dilli jagħmlu fil-ħwienet taw li kont titfal flus. U d-doq. Di għaw. Jukebox. Il-jukebox. Jena ħsibta. Mortat l-għara dilli kienu jdoqqu d-diski kien fija taqsek, taġi. Kbira, U x'kienet? Ma kienx. Ma kienx tal-diski. Kienet. Typewriter? Le, cash register. Il-laħwa tnajdlek cash register. Cash register kbira. Illu ma tantx għadek jissibhom dawk kienu sbieħ ta' titfalla 3 soldi doqlok id-diska li trid, titfalla 6 pence jew kien qabel. Għax ma fijiex numri, Ivan. Ma kienx fija numri. Għax is-self dik li jgħidu joħroġ jitħaq u jidħol. Jibki. Ek. Ġo, ħammur uftit fuq id-drama. Għax rajnik. Xinu jgħidlek da? Għaddej il-kommenti muħra. Għax għallu laħawat, li tfuri til-qu. Ijara, dak ħarabel f'qalbi. Imma jek ma rafx, għax għabdu mi, għax ma rafx tad-diski ma cash register. U ma ħatti li ċritrata xe kunu rijile, kunu ruwa anka l-telespettaturi. Ġo, ħammorru fejn titħol id-drama. Morru. Dejjem narawk tferraħ il-nies, id-daħħak il-nies. Meta ġejt għamilt partijiet serji. Għamilt iju għata. Kif ikunu kif jinżlu man-nies? Ma tantx morru tajjeb wista, ħanajdlek, taġġili għadu li tarġax tagħmel dik il-parti ta' ma toqgħodlok. Men nħossni, nħossni meta għamela, għalix ma għaddix nagħmilha parti. Ma hija xi ħaġa li tħossok offis isma' jiena kapaċi ndaħħal ma kapaċi fis-serju wkoll. Ejja, le, meta jgħidu li pereżempju ma xarqitlekx dik twaġġani, dik nħossa daqsxejn ta'. Però mbagħad ġeli kemm sporti kellek, all right ngħid, pattallu jur. Parti li tiftakarru li għal-qalbek. Parti li niftakar jien kważi minn tal-ewwel dram Talino Grek, Pasturi ċajl u
kienet l-ewwel xi ħaġa l-ewwel xogħol fuq it-televiżjoni, jiġifieri ilha ħafna issa. Għamilt Villa Sunset. Pasturi xaqalqu kien il-kappillan ta' Raħal kienet play. Ħafna ħafna television kienet tajba ħafna. Ines Farrugia kienet oħtu Ija, u kien imexxi Raħal u riduh fil-qosor, riduh jiġbor il-flus biex ikollhom pasturi ġodda għal Raħal tagħhom. U rridu għom jitċaqalqu dal-pastur. U rridu jiċċaqalqu u fil-fattu ġabar il-flus iva ma mbagħad nefaqhom fit-tfal bil-bżonnijiet speċjali u tawhom l-affarijiet bżonnijiet Tfal ma kienux jiċċaqalqu u ġo sodda u bil-flus li il-wheelchair u l-iskrozzli. Daw jiċċaqalqu, dak is-suġġett. Dak kien is-suġġett. Ma sabiħa. Għana jiena li niftakar serju ma xorta kont nitħak Villa Sunset u ċaqufa. Imma xorta kien ikun hemm momenti fejn iddaħħakni. Tfeċċaqqufa minn jaf x'għamel. Filla Sunset kien ċiniku ħafna da kellu parti ta' vera semi kien imħawwat. Xorta iddaħħek. Mħawwat u kien. Fl-istess ħin kienet serja x'kien jagħmel affarijiet u jiddejjen il-flus u kien gerfex f'ommu jisraq biex taraq l-ommu. Kien jiġi l-banġu għali, l-banġu Mario Ellula li għafillu. Darbijat il-ħabs. Morna namlu shows. Dolli, għaw il-banġu. Il-banġu kont sellif l-flus u patajtom flus. U kull darba jiġi għalija. U l-ħabsina mbegħdu jgħajru, għaw il-banġu dolli. Dik naħseb waħda mill-esperienzi sbieħ li tidħol il-ħabs. Il-ħabs. Il-ħabs molla ħafna drabi jina u ġew. Ħamedlek, issa hemm ħafna barranin ma tantx ikunu jafu kull da. Però meta konna morru għamilna ħabta, morna jiena u Veronika u Mary Spiteri niftakar. U l-għajat li għajtu daw. Stħajjiltni Johnny Cash. Dolli. Kien hemm l-qassis u s-sor u kulħadd kien il-laħossi għamlu l-ek. Niftakar hemm diviżjoni ma qodx nsemmi. U ħareġ Charlie Take. Kien żmien il-miliet għax fi żmien il-miliet kienu jagħmlu Fit Entertainment. U l-għannej. Tony Camilleri. U ħarġu minn dit sezzjoni. Għalli saddaħħakom dulli għallaqta kemm sejtku. Daqshekk jiena. Twel wirt. Tħalt, ora minn ġeħra, ħara. Għattilom xie zew xajtet ċum. U ħaddu għost. U bdaw jajdu li xie wahdu, Xieġmien. Mux ġveri, da sammejt il-ċalletek, mbaxxu mux n-rasi għaliħ u dakta. Immaġini kif joltu, kif jahdu. Anka jaf jajċajta li minn għaliħ ħatkun tajba għalijom u jaffendu ruħom, għax t-toqta attenta. Mux hekk. T-toqta attent, ma dan. Jien niftakar konna għamilna dram fuq drogi, dol-ħabs, u f'mument minnom xaħat mill-atturi ta' parsi kum mid-overdose. U għemmek tara l-karatteri ta' dawn il-nis kolla jibku. Ija. Ma mxirġilu nisa. Jien kalli esperienza u koll, għamil xi 3 ġimgħat jinġew sejra rehearsal semmek ma' Father Franco, niftakar konna minna Rehabilitation in Society għal Rise. Umbat konna għamilnija dan id-dram kemm miktub minn Silvio Catania, kitbu u stess u kienu ħadu sem l-inmates, imma mbagħad kien hemm bżonn ta' 3 nisa, konna jiena u Marta, 4 romani u kien hemm tifla. L-inmates in-nisa ma rridhomx mill-inmates nisa biex ma jidħaltux mal-inmates l-irġiel. Allura nisa ħaduhom minn barra. U kien ċempilli Father Franco għalli vertiġiet la mela ma niġix. U kienet esperjenza vera sabiħ għax kif qed tgħid inti. Meta mbagħad tiġi biex titlaqhom jħassa saru jħobbuni u wieħed minnhom niftakar jiġri Ġorġu tani karta f'idejja u fasil jekk idejja żammili jekk. U jienet xtani da. U ħriġtu sibt dil-karta fidi u ftaħta. Kienet nota qasira. Sempliċement kien qalli grazzi tal-li jerġaj tajtni l-fiduċja fija nnifsi. U dik noża dil-karta għadandi ta' dal-ħabsi u kont ngħidlu ara ma nerġax niġi xi darba ma ġew u nerġa' nsibek hawnlilek. Kont ngħidlu għamel ħiltek kol kien li lever il-lezzjoni ħatta għalli m'intix ħadd terġa' tarani hawn. Le, aħna dik li jsibuna barra. U qed naħu peċir li qed nitkellmu għaliex aħna jekk ma tkunx tħalt esperjenzajt, aħna tħallna nagħmlu entertainment. Minnaħa ta' barra isna taf kif in-nisa ħarsu lejn dawk li hemm ġewwa. Blenti differenti xi ħaġa ta' barra minna u imma meta tmiss magħhom.
u ma nies fil-bidu Issa semmejna biħ għalbna ġol. tajba, eccetera. Issa biħġeli nkunu għaddejna, Veronika, u jiġu xieġufni. vera. Għalli ma raftnix. Eħku. Fejna, għalli kont dak meta kontu ġejtu, għalli biex nirringrazzjakom ta' Xizmen. darba ġejtu. Għax Mux wieħed ta' mux Dibis wieħed. ħanajt, jien kelli ħsibijiet, meta qabel ma tħalt namel din l-esperjenza jem, kont ngħid daw li jieħdu drogi, daw messom jafu li ħżina u ma nitħassarhomx, għax kont ngħid anka sigaret jafu li ħażin, mela ma messomx messew ma droga, però meta tidħol hemm u tagħmilha ma dawn il-vittmi ta' drogi, meta tibda tisma' l-istejjer huma tagħhom, vittmi. meta tibda kien hemm wieħed ġorġ dibis ħanejdi l-istorja u nieqafhaw. Qegħdin nagħmlu rehearsal u f'daqqa waħda dar raġel jinżel jibki fejn saqajja, biki għatta tarbija, u jimdet ngħidlu minem, għalli ver, għalli din għalija tiegħi, din l-istorja tiegħi, da kien raġel kellu problemi bil-familja, insomma separaw, il-konflitt daħlu tfal u affarijiet normali li jisiru l-lum jgħodu daħlu tfal bil-pikwe. Flok għamila ma forsi kellu ħbib li enuħ biex ma jieħux droga. Bdew iħid drogi biex jitaffi kellu flus biex jixtri Ġorġ. Xtara ammont u inqabad u daħluh il-ħabs. Ġifieri miskin u skonta kellu sentenza kbira, kienet sentenza twila ħafna. Ġifieri u bata ħafna. Minnaw nsalmulhom għal Aħna Sejlhom mill-qalb. Għawan nistawx nitfall kulħadd f'offa waħda. Eżatt, dikki, proset ġew. Il-dik tiegħu. Proset ġew, dikki. Ver, jekk imorru għalik l-isbaħ parti, l-iktar parti għal-qalbek, ma nafx kieku jkolli nażel jintijak, nasab nażel iċċaqufa. Ufa, Karla kienet parti li ħadet li saħti Jina kollha. li għalli għamil żewġ partijiet f'karattru wieħed, għalix fil-bidu rajna l-Karla b'mod aggressiv. Ma mbagħad inti bda tara l-istorja tagħha meta kienet żgħira. Dak u fiħ talima. Fiħ talima Li aħna kbira. m'għandniex bħalma qed ngħidu issa, Eżatt, m'għandniex niġġudikaw il-persuna billi naraw ara xem ġofija. Eżatt. Għalix eżatt. Karla batiet. Ekku. Karla kbatit ħafna, dik għaddit minn tfulija li tella tal-mara li kienet umbat, għax kella tfulija vera jibsa, ħafna. Li telqu għal-ġenituri bizbissu kol bizzejeti biex tiħuħsib uħta handicaptu. Waħda, ġifiri kella xtaqdef. Apparti Karla li, eżat, konversjoni kon għedin nitkellmu fuq għajna u ġew ukoll. ħafna baqgħu ġifiri, fil-fatt ħafna minn nies jiftakruni ara kemm għamilt xogħol, imma Karla Naħseb baqa timbru, għax ħriġt ukoll karattru li ma tantx rawni bih in-nies, għax kienu jafuni bħala ndaħku f'barbecue u kelli ħafna kommedji li għamilna Catholic Institute. Allura dak is-serju kont iħobbu s-serju, għax anke il-palk ma' Patri Ġwanna Bela alla jaħfirlu kien tan il-parli wkoll ta' Santa Chiara. Hija parti li baqgħet ġofija. Dik l-istorja baqgħet ġofija, ġifieri ikun hemm karattri li inti tagħmilhom imma jibqgħu ġofik. U dik waħda minnhom Karla u Santa Chiara. Dak ma ninsihom qatt. U anke Linda meta għamilta Kevin Drake, Kristu fil-karrejja. Dik kienet ukoll parti li tatni sodisfazzjon. Jekk imorru television għaliex ma għamiltux drammi biss imma naħseb l-iktar programm li baqa' msemmi u jibqa' msemmi huwa barbecue. U burdati ma l-għazzammi. Burdati, l-ewwel burdati. L-ewwel burdati mbagħad konna minna barbecue. Imma kienu żewġ programmi li fis-sajf Kulħadd ifittixhom. ifittixhom u Malta minn dawk li Malta tieqaf. Iva. ħanajdlek di, darba jiena u Alfred konna bir-Zabbuġa. Morna u Veronika naħseb. U għaddejjien u qabad il-programm għax kellu rekordjat, recording jew. U għaddejjien jiena u Alfred minn Bay Street tal-Bajja. U hemmhekk kienu għadu joqgħodu ħafna nies. U kulħadd bis-siġġijiet barra, bit-television ġol intrata, u kulħadd qed jara dalma doffi ta' burdati. U jiena u Fredu għaddej minn magħhom u nagħmlu nittawlu ftit. U dokkar darba minnhom u jkasejjelek. U jagħti kemm tixbħuhom, kemm tixbħuhom. Ma baħsarx li ħajsib Ziplinna u għaddim fuq il-television. Kemm kien faċli jew diffiċli dawk iż-żminijiet li tella xi ħaġa bħal burdati. Ara, kienet diffiċli minna ħatta recordings, għax aħna konna naħdmu literalment b'xej.
Kenna camera persons, il-wan kienu għadhom jaħsab bdew tfal, laqas jafu xini drama. Għadbaqa minnu. Andre, dak x'kien jismu, Andrew, Andrew, qed naqra fiħtife. Dak meta nilu ħanamlu drama, għalli qatt ma filmja drama ta' dak aħna bdejnieh, kienu tfal. Natali Sultana kienet tgħinna biex tagħmlilna l-bookings u hekk. Mbagħad kienet pereżempju tiġi bħal elezzjoni. Tkun ġej l-elezzjoni aħna rridu nibdew pereżempju kif jispiċċa Ġunju fil-bidu l-ewwel ġimgħa ta' Lulju għaddejja kampanja ta' elezzjoni ma tistax ittini camera persons. Kif ħaniffilmjaw? Kif? Meta ġew ħanibdew darba kien weġġa' t-tifel l-ewwel filming li kelli. Kienu momenti diffiċli, ma kienx faċli. Ma kenniex biex produzzjoni qatt ma tkun faċli Ġorġ. Dak iż-żmien. La dak iż-żmien u qasissa biex tagħmel programm l-ewwel net kont naħdem sena sħiħa biex inġib ir-reklami. Jien kont nixtri l-airtime, kont irrid inħallas ir-reklami, kull min kien jieħu semmija kont ngħidu nistantik daw l-ammont ta' flus. Dejjem ħallasthom. Dan qed nitkellmu għall-barbecue. Għall-barbecue. Ġifieri dejjem tkun diffiċli. Meta tagħmel xi ħaġa kont naħseb minn sena għall-oħra biex nagħmlu. Imma li tara pereżempju llum jinnaf aħna ntellaw kalamita. Għandek 4 ħaddiema l-uffiċċju, jiena bħala part-time, u mbagħad hemm intom bħala preżentaturi, taf kif team. Imma dan kien jitla programm li għamel dak is-suċċess kollu. Jiena u ġewi biss. Jiena u ġewi u Alfred bordati. Insomma, Alfred tal jippreżenta. Aħna konna nagħmlu ħafna xogħol Alfred. Nimmaġina. L-sketches, u nġibu l-ħwejjeġ, nġibu l-props, nġibu l-atturi. U t-telespettaturi x'kien u li konna nirċievu. Xkejjer. Xkejjer, kara, darba minnhom ftaħnihom. Xkejjer. Bdejt dak il-karat u bdejt nidħol nistaħbi l-ġovju. Immens. Darba kont se noqtlu jien il-Fredu. Aha. Mela, Jisajdilna. bil-ruġjata kellna reklam partikolari. Għalli verħi, għalli inti, għalli l-axar darba, għalli gerger ta' għalli tal-reklam. Għatlu għala, għalli għax ma' għamiltux naqaskur, għalli ġi derċar ħafna tal-oranġ. Għatlu għarrajt, għatlu issa nagħmlu lek laqaskur. U għatħida ma jriċu niftaħ l-kutxarini u nħawat u jibqa ċar. Sa' kemm għamiltlu daqsek bolek trab, iktar minn nofs it-tazza trab. U jisu 1 inch ilma bis, u daġi oranġ sabiħek, il-kulur, għatlu ħafret jiffejna fl-ħajxor. U dak għal-dan huwa il-ruġġijat, l-xarba li għandkom tixorbu dan is-sajf u jisemmi d-ditti ħalli ma noqgħodx insemmi, insomma, għal-xarba bnina tal-larinċ li għandha tkun iġġar, insomma, ħalli Alfredu. U f'da fl-aħħar ħabela da minna. U kif ħabela, bes ma kollu. Għalli x'għamilt li għawattu mhux inti rittu skur. Uħi, kont Isma, din ta' xorb rritu noqogħdu naqalbot minnek, jiġifieri. Anzi. Kienet qatlet il-Alfred, kienet qatlet it-tifel. Mill-Marja. Tal-istorja tat-tiner. Gravi kienet. Tat-tiner. Irrokontajnija meta konteda hawnhekk. Isma' ejja nerġgħu mmorru lejn id-dar. Morru. Tajjeb. Laqna. Dawk li xtaqgħu jaraw forsi tilfuħ l-episodju meta kien hawn Veronika jew meta kien hawn id-Dulli, tistgħu tmorru fuq il-Facebook tagħna Kalamita, tistgħu tmorru fuq YouTube, il-Buskottin, u hemmhekk isibu l-episodji kollha li aħna għamilna u Spotify. Titniżel ix-xoffa Spotify. Isma' ħamorru d-dar, għandkom żewġ tfal, min iżomm id-disciplina, jew min kien għax illum miż-żewġin għandhom it-tfal tagħhom. Jiena ġewi ma rabbix tfal. Grazie ta' Ġewi kam għamilhom biss. Jiena ħdimt għalihom. Ġewi kellu ħafna xogħol dak iż-żmien. Ġewi kien mastru taxxa minn dawk li jitlaq fil-għodu jiġi fit-8 id-dar. Ma setax jagħmel id-disciplina kienet fidej. Kollox fidejja. U bat jiġiju. It-trobbija, il-budget tad-dar kollox fidejja jien Ġorġ kien. Imma kien dak it-tejp li inti żomm id-disciplina isma' lejla ma tarax television u bat jiġi ġew. Isma' jien ma tantx kellna tfal li tawni kedet kbar, ġifieri għalkemm kienu subin, però jiena kont
kważi mqarba daqshom George żar. Xin kont naqbadhom. Dik tifel ieħor kienet. Jien kont isni tifel vera, ta' darba tsijak għalt li meta kelli l-ewwel baby, għalt li tajt ċari niftakar qasir kont ġejt kera, għalt li tafx ġejt għalt li isek tifel trabbi tifel. U jien kont mħawda mgerfxa. L-ewwel darba li ħriġtu bil-prem, bdejt nistħin u ħarġ bil-prem. Fis-serjetà. Ma ħassajtniex sew komda u di l-prem tawni prem kbira, George. Kif ħriġta barra sib ġebla dal-bejbi qabesek. Ġofija. U ħarist l-ura biex għarax għaddin jaraw n-nis. Le Veronika titkun. Le, jiena konti, ġini namel għal minnom. Għax, all right, rabbietom hija, ma jiena kif għattajt, kont mur għal-xol mill-ewwel, mal-nqum meta tkun għal rasek, t-taħdem. Wasalt, mor daqxie f'nofsenar, f'nofsenar. Kunu l-iskola. Kunu l-iskola, narġa nitlaq malajr għal-xol, malli nas xis-sitta dak, narġa mur nifħasel, rehearsals. U għal-place, ġviri. Umbat tafx kienu jamlu ma tfalli jħasra, kont neħodhom il-mużew u l-kbir, kont intiħ il-flus, kont nejdu issa rkeb tal-linja u hija Catholic Institute, kien għadu żejr taqqas il-grizba mamel, imma l-grizba ma kienx hawn karozzi. Il-karozza tiqaf eżatt mal-bankina, kont nejdlu kemm titla' u jiena l-kbir dejjem kien indipendenti. Iżej kont noħodhu miegħi wkoll rehearsals kienu jiġu magħna, rehearsals dejjem magħna. Dejjem riqet. Jiġi jagħmlu ġiljan kal-homer kienu jagħmlu hemm. U ħadd ma ħareġ għall-park. Jiena qatt ma sforzajthom. Fejn tidħol għalti wieħed huwa hairdresser u pitter, ġifieri. Ħasem darba ta' kanenu. Ejjo, ta' kanenu, magħna ma ġemma Portello Malino. Ta' Wenzurosi. Kollu mal-budaj għalleħ fil- U mal-budaj, kien għadu żejn. Imma qatt ma sforzajthom jiena. Dak iktar ħabba Lino Grek, ta' kien jieħu sem. Għax Lino Grek kien jgħalmu St. Michael's l-iskola u kien joqgħod jgħidli li intom tirraxtaw. Mela tinsemmu żgħir u tal-Lino Grek. Darba ġiqiet id-dar Lino Grek. U dan l-tifel daħal Steve. Għallu int. Le, dik fil-bib ta' barra. Fil-bib ta' barra. Lino Grek ġiddar. Għallu għawijet missierek. Għallu ta' ġidda. Għax dak għallu xie trid Steve, għallu tajjaċ, għallu għajt messirek, għallu idħol ġewwa lil-Steve. Għallu idħol ġewwa lil-Steve. Umbraħ, dak id-dina. Mela, mbagħad daħal wedin nagħdu xi rehearsal. Le, ġi jgħidlek ħabba dik li semmejna qabel kombinazzjoni. Fil-lasa, le, ta' Pasturi ċaqalqu, kien ġi kelmek fuqha. Kien ġi kelmek fuqha. U dik peress li qallu dħol il-ġewwa qallu hawnhekk tiegħi. Daka intafa' bil-qiegħda Lino u qegħdin nitkellmu, dak fetaħ il-sabbot tal-piżelli jew ta' dak. Mela kien mimli boċċi. Mimli dak ta' bum ġora Tala minn wara s-sidġu tajlu ġarasu għaxa għajt. Allah, għak tijaj. Allah, għak tijaj. Baqsajm zamma. Imma jimma tfal, jinn ninżel kont għal-level taħħom, George, kont noħodhom jowmu il-bahar, kont noħodhom ġoleli. U bat kont nimmur dar, kont najdilom, issamlu, minn irrit jgħamlu l-ħawmer, kont ma jrid joqgħod, jimma għax noqgħod nifittom ta' kont najdilom dak xogħolkom, kif tridu għamluħ il-konsegwenzi intom sedbatuhom, jekk it-teacher ħadd tagħmel għalikom jew hekk, intom tafu qatt ma sfursajthom it-tfal. Kurzità, hemm xi ħaġa li ma għamiltuhiex ma' tfal imma se tagħmluha man-nepotijiet? Jela. Kara. Nfisset, u ngawdu mill-ħol koll nsaqsi għalihom. Għax jiena l-ewwel tkelli żewġ subien. U xtaqt tifla. Sandu tlieta. Għal ġabu l-5. Is-subien ġabu n-nisa tagħhom. U t-tibniet għandi 5. U Veronika l-għax kull maħħom il-kolla biex t-tajt kelma, xmeċ du jilikx. Stamel, dulli li ma konċ tamel ma-tfal. Nfissidhom, daw ma-tfal mal-oħra ma konċ dak, imma daw nfissidhom, it-tfal kollu rridhom. Il-nepotijiet. Kollu jħoddom il-ħanut, jem ħanut qoddim, u l-ħin kollu ġeju seri, nejdu tixtrilom xħellu, dak badhom, u l-ħin kollu seri jixtrilom il-ħellu. Għandha żgħir għandu waħda ma jħallinix ta' alla kultant ngħidilhom. Mela, kollox sikret. Umur, mux kiena tiħu pjaċir tħod l-ċukkol, ma tħallix. Mux għax ma t-tix, bħalla saħ. Ma nkalla ma jiklu, xu għek, ma jien ma nkunx irrit imur kontra l-kelma tom. Oh, jen imur. Ma dak imur. Imur. L-iskana, mux imur.
Jixkanawni. Xira għajraw il-program illum tikxaf kollu. Tibżax, Ma ngħidulhomx. jinkixfu tibżax għax mbagħad tfal innoċenti jgħid Mela, mela. Innannu xtra li ċab. Is-secret, dar żammejtu s-secret. Veronika, hemm xi ħaġa. Jina niprofa li kif rabbejt it-tfal, nrabbi lilhom ukoll George, għaliex inti t-tfal titħobbhom billi tkun daqsxejn ibsa magħhom ukoll. Jina nurihom illi fil-ħajja trid toqgħod sew ħalli ssib issew. U trid tagħmel is-sagrifiċċji wkoll. Ġifieri ma tistax ittihom kollox, le. Għax ma tkunx qiegħda tħobbhom. Jiena nħobb inżommilhom daqsxejn kemm nista' iva nżommilhom ukoll. Anka mobile pereżempju, l-ħin, ngħidilha għandek nofsija bil-mobile, inkella ħaniklu issa neħħih il-mobile. U mbagħad nerġgħu nilagħbu jew morru naraw film flimkien. Imma titjom daqsxejn direzzjoni inkella Di jaħdu. tal-mobile imma ħadet u Kulħadd bil-mobile. M'għandniex konna restaurant din. Erba' titfal, erba' subien qegħdin qudiemu u ommu missier. Mhux saħħa tfal kollha sejrin hekk. Mela, sej. Anke ommu missier, sejjer hekk kulħadd. Aqtaħ intata, aqtaħ ta' għax mindu għandek dak il-mobile. Arħan armik. Il-ħin kollu butċek l-isfel ħdejħ ta' għanina għandu jħat u koll, ħa. Tijaw ħallik fil-buttjak fuq il-mejda. Għattara fil-but. Il-ħin kollu dak u koll sarek tara, ma għoċtajt għanni stajnt. Ma jnaqtu nifittax il-mużika. Ma xorta tkun jgħad bil-mobile. Oh, mela xied. Xorta. Leġi jedik tu koll. Ija, l-wans li taqbdu għaha. Ġifiri, jieħdok, jek ma tkunx anka jina tajna għandi loba fuq u saqsil da nara televizjoni Dispjaċin nħabba fih. Għajdi dill-loba. Il-ħin kollu. Il-tifel ħajċempil l-set aħi. Għajdi dill-loba. U fl-ofs il-nisbiju għanajdilla bħalissa. Tara l-film su tal-lab. Ma sak, dik il-loba ġennitni. Anka kunu kalamita waqt li għaddejn il-reklami. Ma nistax għali għadik. Le, wissa tħallna ħna bil-kamra persons b'kollox. Ninġabru fuq il-mejda maħħa, kullħat jilab. Imma dik loba, lanqas ħaddemna għamoħħok. Jiddispjaċini. Tagħmel il-klim. Jiddispjaċina minħabba fih għat nitlaq il-ktib. Iva, vera. Anka jien. Il-ktib għat nitlaq il-ktib. Dik u li bieħ l-lum titħol feb, tara film, tara jieħdok, ta' jieġvek ma kollokx kontroll jieħdok, għax din nejdu fuq dak. Le, naħseb li ħadna. Dik il-kelma, x'noqdu nejdu fuq it-tfal? Il-ktib sabiħ. Il-ktib sabiħ ħafna. Għaxak inti jinnafet tqalleb fih biex tfittax il-mużika, inti tqalleb fih biex tfittax il-riċetti, jiena tinqalleb fih biex insib il-film, ta' sekk. U ktibna fej wasalt, ħankompli jemmek. Ġifri għadin nej, U dat murt biex tfittax xi ħaġa u ssib oħra, u tinsa. Imma kultant tara kif jieħdok il-klim George, noqdu ngħidu għax it-tfal u għax hekk ma narawx aħna x'qegħdin nagħmlu u t-tfal jaraw, jitalmu dak li jaraw, jekk jaraw lil ommijietom u n-nannit tagħhom fuq il-mowbas x'jisid x'jagħmlu. Bħalma jaraw, jagħmlu. Iġvin noqdu nwaħlu għax it-tfal u għax hekk u għax dak u għax liħor u aħna x'qegħdin nagħmlu aħna. Aħna mhux l-istess. Imma ver ma rridx intaħlef kontroversi, imma ma taħsibx li ħafna mill-ommijiet u mis-sirijiet li l-lum għandhom żgħar. Tajjeb, li t-tifla tajniħ il-mobile ismaħi għod kwiet. Imma l-lum George, anka l-iskola, l-lum għandhom anka tablets l-iskola, l-lum di ma tistax jisek ma da fil-parti mill-kultura u mit-talim tagħhom it-teknoloġija. L-lum jilabux bil-pupi, it-tfal, l-lum għadek xtarrom jilabu. Hemm id-sabiħ tagħha hemm li kraxina nara li it-tfal tal-lum għadhom xafu jagħmlu konverzazzjoni, speċjalment ikunu teenagers, illum jitfaw lek daw anka l-hate speech qed jikber fuq il-medja għax inti ma tarax il-dak il-batlu messaġġ ta' kattiveri għaliex. Għaliex inti forsi wiċċi b'wiċċ lilek ma ngħidlekx kemm inti kraħ George jew għandek ponta f'wiċċek qed għaddej imma fuq il-mobile naqbad nibgħat il-messaġġ u nweġġek. Kemm kienu sbieħ il-bubun u ż-żibet George. Ġifieri. Fakkarhom jien. Irrid ikun hemm kontroll, imma qed joħodna kif qed inti tajjeb George illi it-teknoloġija vera qiegħda toħodna. Ħaditna. Mill-kbir sa żgħir illum. Minn nannu sa tfal, eżatt. Illum kulħadd lejn niftakar żmien fejn il-gargur aħna raħar żgħir. Nilabu ħarba. Ħarba naqdu gruppi. Biċriki bil-skates għaddejn. U nilabu z-zibeċ. Ma kien x'ħat tagħmel? Ħadd reġġa' iżmin lura? Illum fejn tittilab barra. Karozzi fej, George. Kont nagħmel l-iskejtsijiet kont inbiħħob 18 bjaj il-wieħed George. U konna Petrol Ricky Nelson, per eżempju, ta' dawk iż-żmien.
Mela, aħna wasalna lejn it-tmiem Ekku sanajdlek. tal-programm tagħna, imma qabel nagħlaq hekk mhux se nagħmel il-mistoqsija li kien jagħmel Alfred, għax probabbli jagħmel lilkom, le? Temnux f'ħajja oħra. Kien saqsijilkom? Ma xintom kontu minn tal-bidu, kien għazza ma taħlis fħalqu. Le. Għazza kħi titħoċ ħagġa fħalqu ibqa jgħajta. U mela, Iva, nistan saqsijilom naħsepu. Waqqat il-kalamita. Kull ma għad kistrilna. Għalli xarfret il-mistoqsija tijaw tal-axħar kienet temminx li jem ħajja oħra. Temmen ver. Jina, nemmen, għal-ħares għedin neħxu għal dal-ftit zmin bis. Ġifiri temmen, inti għandek ommok u missirek li ftit. Mux għannem li għanna rġunara l-ommi u l-missiri ta' Ma temmilx hekk. Le, dik le. Imma bħala spiritu, bħala enerġija, ġofija. Ikollem xi ħaġa inti tiftakar meta kont baby ġu fommok, ma tiftakarx. Imma issa twillit u għattejx dil-ħajja. Jina nemmen li l-spiritu tagħna l-enerġija se tibqa' għaddejja. U jmur xaħati, ħolli ma tamil enerġija Ma nafx s-sarit immut u nara. Imma ma nemmix li ħatinti. Imma mux ħan intaqaw le ma n-nis l-ħora le. Jien ix-xewqa tiegħi li niltaqgħu. Jina, u kan Li nerġa' nixtieq. nara l-ommi u l-missier u nara l-ħbib tiegħi. Nisfortunatament kollha telqu għaw ħafna li telqu. Għandek il-problem il-lejla. Ija. Ma Veronika daw Ivan, ġifir ma tixtieq terġa' tintaqa' ma' Veronika fil-ħajja oħra. U le mbagħad jibda naqra hu. Għax il-sejtu, ma qed ngħidlek il-dawk li m'għadhomx magħna. Ma dawk, Skont fejn tmur mbagħad. U l-kulħadd tal-ġenna. Kulħadd tal-ġenna. Kulħadd tal-ġenna. Jgħidu Ġorġ. Jgħal għalija kulħadd tal-ġenna. Trid verament tkun aħdar u bħalma għandna sfortunatament il-daw daw li għodin joħolqu l-gwerer, mhux dawk verament. Dawk naf kif jorqdu. Dawk verament nisħodor jien għalija. Mhux dawk biss, anka li inti qed tgħix fil-paċi tad-dar tiegħek. U ma tħallukx. U ma jħallux irċevejt titra anonima. Dawk dawk ħaqhom mhux l-ikbar infern ħaqhom. Ġifieri dik Sawa, jien imur il-ġenna u dak jiġi l-ġenna ħdejja. Lek ikun kisirlu l-bib Jagħmel li xi bomba. Iqfu, qegħdin tgerfxu, iqfu. Il-ġudizzju ħalluha għal Alla. Ma ħadd ngħidlek. Ma aħna ngħidlek x'ismu. Qed nipprova ntiħparir. Ħajlħaq konsulenti. Ejħuq. Veronika, grazzi, Dulli, grazzi li kontu mija ħad pjaċir Grazzi, ħafna. George. Nittama li anka telespettatura ħadu pjaċiru tallimna wkoll. Il-kopja ideali. Mhux hekk. Tajtu ħafna pariri l-dawk li forsi għadhom ħajżewġu, ħajjexu flimkien. Iż-żwieġ sabiħ Ħafna. ħafna. Ibżgħu għal xulxin, dik li ngħidilkom diki, jiena. diki. Ibżgħu għal xulxin. Għax iż-żwieġ sabiħ. Mhux kaxxa Il-familja magħluqa. sabiħa. le. Ma kienx kaxxa magħluqa li. Inti jembex kienet għax it-tawaltila nara qabel bħal meta hemm dik il-logħba joqgħod jollijuna. Mela, grazzi ħafna li kontu magħna. Tistgħu tagħmlu kuntatt magħna permezz tal-WhatsApp. Fil-bidu ħabba anke l-kompetizzjoni tagħna, Veronika qalet kemm se jgħalqu jew għalqu miż-żewġin. Tajjeb. Kamilna vera. Ibatu ir-risposti tagħkom fuq il-WhatsApp tagħna 9812 7676 9812 7676. Il-buskuttin ikun magħkom bħallum tintijiem. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,